Il-kumpanija tal-logħob BlackRock Media ġiet immultata aktar minn €1,300,000 wara li rriżulta li kienet qiegħda topera b'mod illegali u mingħajr l-awtorizzazzjoni meħtieġa fi ħlasijiet ta' pagamenti lil klijenti tagħha. Dan irriżulta minn investigazzjoni konġunta li saret fl-aħħar xhur mill-Pulizija ta' Malta u l-Awtorità Maltija għall-logħob l-MGA. Fi stqarrija l-awtorità qalet li l-kumpanija qablet li tħallas din il-multa l-ola waħda illi qatt ingħatat wara li rriżulta li kienet qiegħda topera servizz permezz ta' entità legali Maltija mingħajr awtorizzazzjoni. F'kummenti ma' One News, is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji Silvia Xkembri laqa' din l-aħbar u fissira bħala sinjal ċar li l-istituzzjonijiet tagħna qed jaħdmu u qed ikunu effettivi fl-operat. U għalhekk il-messaġġ li ħareġ illum huwa messaġġ ċar li l-awtoritajiet qegħdin jaħdmu bil-fatti tant li issa wkoll l-awtorità il-Malta Gaming Authority, l-awtorità l-logħob ta' Malta tat l-ogħla multa li qatt tingħatat f'dan is-settur ġewwa pajjiżna ħalli hemmhekk imwasslu l-messaġġ mhux fuq livell lokali biss iżda wkoll fuq livell internazzjonali li we mean business u li aħna u l-awtoritajiet qed jagħmlu xogħolhom kif suppost. Qal li din l-azzjoni turi biċ-ċar il-kredibilità u s-serjetà li l-awtorità topera biha biex tħares ir-reputazzjoni tal-ġurisdizzjoni Maltija f'dan is-settur. U għażid jgħid li dan ir-riżultat huwa xhieda li l-Gvern Malti huwa kommess li jimplementa r-rakkomandazzjonijiet li tressqu is-sena li għaddiet minn rapport tal-Manival u fit-tisħiħ tal-miżuri li ttieħdu s'issa mill-amministrazzjoni attwali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.